Madwar 7,000 persuna żżur il-Klinika tal-Ġinekoloġija fis-sena. It-tabiba Valeska Padovese f'intervista mal-Gazzetta Kulħadd qalet illi hawn żieda ta' ċirkolazzjoni ta' mart infettiv f'Malta u komplit tispjega li l-moviment tan-nies minn pajjiżi differenti seta' wassal għal din iż-żieda. It-tabiba Padovese qalet li bħalissa l-klinika għaddejja b'riċerka flimkien mal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa biex jiġi żviluppat test effettiv illi permezz tiegħu jingħata riżultat fi 30 minuta. Dan it-test iwassal biex il-kura tibda tingħada fl-immedjat f'każ ta' riżultat pożittiv. Fil-preżent, f'każ illi t-test jirriżulta pożittiv, il-persuna tintalab tmur il-klinika fejn isir it-tieni test biex tiġi konfermata l-aħbar. Il-persuna tkun riferuta għand speċjalist tal-psikoloġija u tibda it-trattament minn hemm. Hija qalet ukoll li hawn perċezzjoni skorretta li l-maġġoranza tal-klijenti tal-klinika huma persuni omosessuali. L-istatistika turi illi huma 25% ta' dawk li jirrikorru għal dawn is-servizzi li huma omosessuali. Il-klinika timxi ma' prassi ta' konfidenzjalità fejn kull persuna tkun irreġistrata mal-klinika b'numru uniku u mhux irreġistrata b'dettalji personali. Kull numru jinżamm fir-records tal-klinika u kull test isir b'mod anonimu. Il-klinika tilqa' wkoll adolescenti li għadhom id-dritt tas-servizzi mingħajr superviżjoni adulta. Fl-2018 3.8% tal-persuni kienu adolescenti. Skont statistika jirriżulta li tfajliet li jkollhom x'jaqsmu sesswalment fl-età ta' 15-il sena huma 4 darbiet iżjed fiċ-ċans li jirrapportaw infezzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.